Nsellimlek Patri Juan, Nsellem lilek Dan. u grazzi tal-imil ġdid rġajt il-qajtna hawnhekk. Illum se nitkellmu fuq qaddisa hekk partikolari għaliex irawna ħafna iktar law fi żmien, tkellimna fuq Santa Teresa ta' Ġesu, ta' Avila, tkellimna fuq San Ġwan tas-Salib. Illum se nitkellmu fuq Edith Stein. Ekku. Min kienet Edith Stein? Edith Stein jew Santa Teresa Benedetta tas-Salib, l-iktar magħrufa bħala Edith Stein, hija qadisa li hija magħrufa ħafna u tolqot u l-ewwel ħaġa li jolqtok huwa l-fatt li din hija persuna li f'dak iż-żmien fil-bidu tas-seklu 20 kienet tallem l-Università, ġifieri mhux biss daħlet l-Università ma kienet għalliema fl-Università, ġifieri kienet persuna ta' kultura kbira, però mbagħad anki kienet ludija li kkonvertiet. Allura hemm dawn l-aspetti li waslu biex ikun hemm ċertu interess f'din il-qaddisa. Imma mbagħad l-aktar ukoll minħabba l-profondità tal-ħsieb ta' ħafna mill-qaddisin naturalment jaslu għandna bil-kitbiet tagħhom u nsiru nafuhom permezz tal-kitbiet. U dinha speċjalment tagħmel riflessjoni diversi kitbiet għax hija kitbet ħafna, imma wieħed mill-kitbiet li kienet qiegħda tikteb u kitbitu pratikament ftit qabel ma mietet, qabel ma ġiet maqtula fit-tieni gwerra mid-dinjija, però ma kienx qiegħda l-estetu, magħruf bħala Scienza Crucis. Semmitu ix-xjenza tas-salib. L-idea kienet għaliex il-madri kienet talbita biex hija tikkummenta il-kitbiet ta' San Ġwan tas-Salib, tagħmel studju fuq San Ġwan tas-Salib. Mela kienet ludija tngħidu Ekku. minn ludija spiċċat Terezjana. Mela, Kif kien proċess Santa Teresa Benedetta tas-Salib Edith Stein hija il-Papa Giovanni Paolo II għażilha bħala kopatruna tal-Ewropa. Għażilha bħala kopatruna tal-Ewropa minħabba li din il-persuna tilfet il-fidi u sabet il-fidi fi Kristu. Alla Giovanni Paolo II ħass li din hija mudell għall-Ewropew ta' żmienna. Il-kontinent Ewropew kien kontinent li kien immarkat bil-fidi. Il-fidi narawha u missuha bidejna f'dak kollu li naraw madwarna. Imma il-bniedem beda jitlaq il-fidi. U però għad li l-bniedem forsi ma jibqax ikun hemm il-prattika tal-atti li għandhom huma marbuta mal-fidi, pereżempju is-smieħ tal-quddies, però il-bniedem xorta għandu xewqa kbira fih ta' Alla. Issa Edith Stein din it-tifla l-ewwel dinha ġejja minn familja ludija, kif qegħdin ngħidu. Prattikanti ħafna tgħidli għaliex tinsisti fuq dan il-punt għax hemm ħafna lut illi mhumiex prattikanti. Jekk aħna nitkellmu fuq il-Knisja u hemm diversi u ħafna li ma jippratikawx il-fidi, fil-fost il-luta ħafna iktar. U anki minn żmiena. Ma kienx tipprattika reliġjon Ġudajka qed tgħid? Kompletament, jiġifieri omma kienet, jiġifieri il-familja kienet prattikanti ħafna. Immi ta' 11-il sena abbandonat il-fidi. U lill-omma kitbitilha għaddilha qaltilek lill-omma. Qaltilha abbandonajt b'mod konxu b'deċiżjoni ħilsa tiegħi it-talb. Għal-omma dik kienet weġġa ta' qalb għaliex għax dana kienu 11 il-familja kellha 11 tifel, kienet familja ta' 11 luliet. Minn dawn mitu 5. Il-missier miet b'xemxata meta hi kellha ftit iktar minn sena. L-om b'dixxiplina ħadet over il-business tal-missier tar-raġel u bdiet tmexxi l-familja, imma kienet prattikanti ħafna. U li mbagħad waħda minn binta titlaq il-fidi għalija kienet kbira u ġena għalija il-fidi kienet kollox, omma kienet mara ta' fidi. Mbagħad tgħidilha tlaqta b'sens konxju ġifieri. Konxju, għax kienet tagħmel affarijiet moħħa, fis-sens kienet il-moħħ kien imexxi ħafna. U ma kienitx qiegħda tifhem is-sinifikat u allura abbandonat u pratikament bdiet proċess li tfittex il-verità. Għalhekk il-Papa Giovanni Paolo II għażilha bħala kopatruna tal-Ewropa għaliex hija għad li warbet il-fidi bħalma ħafna jagħmlu, imma jagħmlu din l-għażla bla ma jafux qegħdin iħallu warahom. Iħallu xi ħaġa warahom li ma jkunux jafu għalhekk iħalluha, imma f'dak il-mument li tħalli l-fidi, il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr fidi, ma jistax ma jkunx hemm ideat li jmexxuk. U allura jibdiet proċess bħalma qed jagħmel il-bniedem Ewropew biex ifittex il-verità.
kienet daħlet l-università, anki l-iskola abbandonata ta' 15-il sena. Imma mbagħad reġgħet skoprit l-iskola, daħlet l-università, bdiet tfittex fit-tagħlim u fl-iskola il-verità dwar il-fidi dwar Alla u ma sabitiex. Ma bdiet laqqas għax lil Alla ma tistax tfittxu madwarek, titfittxu ġo fik. U sakemm toħroġ minnek, qatt ma tiġi f'kuntatt mal-Alla, għax Alla qatt li tista' tarah fil-natura, fit-tagħlim, fil-kitbiet. Imma l-ewwel ma titfittxu ġo fik. U hemmhekk se ssibu, u hemmhekk dak kollu li tara barra jieħu sinifikat. U darba kienet miġiet mitluba tmur tkun għaxija ġifieri imxiet fil-livell tal-università, saret l-assistenta ta' Husserl fenomenoloġiku, ġifieri wieħed mill-filosofi li sal-lum għadna nistudjaw fil-filosofija il-kitbiet tiegħu. U dana hija saret mhux biss l-assistenta, pratikament ġiet avdata f'idea ix-xogħol ta' editing. Ġifieri dana kellha tara l-kitbiet tiegħu. Kellha l-libertà min-naħa ta' Husserl, ġifieri minn dan l-istess filosofu, li tara x'kiteb u teditjah kif taħseb hi. Ġara x'fiduċja sħiħa kellu fiha. Ma xorta l-verità ma sabitiex. Imbagħad ġiet mitluba tmur tassisti familja waħda mara li tilfet ir-raġel fil-gwerra. U baqgħet impressjonata bil-fidi ta' din il-mara. U flok marret biex tikkonsla lil din il-mara li għadha kif tilfet il-żewġa, spiċċat ġiet ikkunslata mill-istess sarmla hi li marret biex tikkonsla. U di pratikament missit il-qalba. Ġifieri din bdiet tfittex il-verità fl-istudju madwara. Imma mbagħad l-esperjenza konkreta ta' persuna li bil-fatti uriet li temmen li hemm ħajja oħra wassala biex tibda tidħol iktar fiha nnifisha. U ġara persuna ta' skola li waqt li kienet qiegħda f'din id-dar bdiet tfittex xi ktieb x'taqra. U ġie f'idejha l-ktieb ta' Santa Teresa, il-ktieb tal-ħajja. Bdiet taqrah u jgħidu u jingħad illi qratu baqgħet taqrah il-lejl kollu ma raqditx. U filgħodu, issa kif qratu kollu probabbilment qratu fuq imma qratu. Fl-aħħar filgħodu qalet sibt il-verità. Ġifieri kif waslet biex tiskopri il-verità Santa Teresa Benedetta tas Salib, Edith Stein? Permezz ta' kuntatt ma' persuna ta' fidi, protestanta imma ta' fidi, u permezz tal-kuntatt ma' l-esperjenza ħajja ta' qaddisa li jgħixet fis-seklu 16, il-ktieb tal-ħajja. Dan wassala biex bil-mod il-mod tersa lejn il-Knisja Kattolika. Għaliex il-Knisja Kattolika kienet indeċiża jekk tażilx protestanti ta' qegħdin il-Ġermanja, il-maġġoranza huma protestanti, jekk in-naħa ta' fuq hija protestanta, in-naħa t'isfel hemm iktar kattoliċi. Hija twildet in-naħa ta' fuq tal-lum dik l-lum hija l-Ġermanja, imma li fi żmienha kien jagħmel parti mill-Polonja. Mela iż-żona fejn twildet hi Breslau kienet iktar protestanta. U kellha ħbieb sija protestanti sija kattoliċi. Għaliex waslet biex tażel li tkun kattolika, Roman Catholic, mal-Papa? Minħabba li Santa Teresa, il-laqgħa tagħha ma' Santa Teresa. Mela allura l-esperjenza tagħha ħadet il-forma sieħa tagħha mbagħad permezz tal-kitbiet ta' Santa Teresa. Ma' Patri Juan, irridu naraw kollox f'kuntest hekk jiġifieri altru xi ħadd persuna tipprattika reliġjon u forsi tibni familja jew ħaġa oħra, altru kif għamlet telqet kollox, mhux tal-li tipprattika di reliġjon, tal-li ddeċidiet li bruħa u b'ġisimha tidħol fl-ordni Terezjan. Ekku. X'kien dak li instigat tagħmel dal-pass qawwi? Ekku, xi ħaġa li qed niltaqgħu magħha iktar u iktar fi żmien tal-lum jiġifieri llum huwa minnu li hemm nuqqas kbir ta' vokazzjonijiet anki għal ħajja l-Awstrali, però fl-istess ħin dawk il-vokazzjonijiet li niltaqgħu magħhom ħafna drabi jkunu persuni li ta' ċertu skola jew kellhom ċertu karriera, x'wassala?
skoprit il-perla, skoprit il-teżor. U dak li jedilna Ġesu. Li met inti tinduna li fl-għalqa hemm teżor, mhux se toqgħod tikkonfondi li tbieħ kollox biex tixtri dik l-għalqa, għax meta tixtri dik l-għalqa, bit-teżor li sibt, inti se ssir iktar qani milli kont. Ara minnu dak li mhux se jħalli 1,000 euro jekk jaf li b'dik l-1,000 euro se jiggwadanja 10,000. Wieħed mhux lest li jħalli il-teżor tiegħu meta ma jirrealizzax li ħaġa iktar prezzjuża. Issa hi irċeviet il-magħmudija u kellha mal-ewwel din ix-xewqa li tikkonsakra ruħha kompletament lil-Alla. Skoprit lil Ġesu. Hija skoprit il-Kristjaneżmu permezz ta' Santa Teresa. U kif konna tkellimna anki dwar Santa Teresa il-kobor tagħha fost l-oħrajn hija li skoprit lil Ġesu fl-umanità tiegħu, jiġifieri li Ġesu sar bniedem bħalna. Dun Ġorġ kien jafas ħafna fil-kuntest tagħna verbum dei caro factum est, aħna din il-verità titkun ċentrali, sar wieħed minna. Ma rridux immorru l-bot biex niltaqgħu ma' dan Alla għax hu sar wieħed bħalna. U hija grazzi għall-kidba ta' Santa Teresa, il-ktib tal-ħajja, skoprit il-preżenza reali ta' Kristu. Ma kienx faċli tagħmel pass li tirċievi l-magħmudija, omma ħadita ħafna kontra tagħha. U kienet tidilha jiena m'għandi xejn kontra Ġesu, imma ma nistax naċċetta li dan jagħmilha ta' Alla. Għax hija kienet konvinta mill-fidi tagħha l-Ludija. Imma bdena kollu għat li omma kienet Ludija ferventi, xorta Santa Teresa Benedetta tas Salib, Edith Stein, għażlet li tagħmel dal-pass li tirċievi l-magħmudija, tħalli t-tagħlim universitarju u tidħol tallem ġo skola tas-Sorijiet Dominikani. Imbagħad hija kellha xewqa mill-ewwel issir reliġjuża, imma il-konfessur tagħha ħass illi jkun aħjar li tuża l-erf tagħha fid-dinja. Din hija ħafna drabi żball li wieħed jista' faċilment jagħmel jgħid kif se tinħela ġo kunvent tal-klawsura. Għax dina kellha kwalitajiet. Imma Alla għandu pjanijiet oħra, għaliex pereżempju l-erf tagħha xorta intuża meta daħlet fil-kunvent. Naturalment ċertu affarijiet materjali ħassil tal-platt ma kienx daqshekk kapaċi smalihom, imma kien idhom li. U meta kienu jitqu biha jew jgħiddu xi kumment, kienet tilqgħu bl-umiltà. Għaliex? Għax iltaqet ma' Ġesu fl-umanità tiegħu u bil-virtujiet li dan wassal. Ġifieri huwa proċess li ħaż żmien. Imma eventwalment hija mhux biss saret nisranija, imma sabet il-qofol tagħha fil-ħajja konsakrata u dik klawstrali. Hemmhekk sabet posta. Bdew mbagħad is-superjuri wkoll jagħtuha ċertu xogħol intellettwali fosthom dal-famuż Scienza Crucis, li kienet riflessjoni fuq il-kidbiet ta' San Ġwan tas-Salib. Imma hija ma daħliċ u ma qadet tikkonfondi xejn li kienet se tħalli warajha dan kollu, għaliex sabet il-perla. U meta l-iktar ħaġa importanti għalija kienet li tgħix ma' Kristu u l-isem li ngħatat bħala reliġjuża verament huwa adatta liha Teresa Benedetta tas-Salib. Kont se nsaqsik jekk jingħatax lilek jew tażlux inti. Hemm xi similarità bejn San Ġwan u hi? Mela eżatt. Dana illum il-ġurnata ġeneralment f'ħafna pajjiżi iżommu l-isem li kellek. Għaliex? Għax l-isem li rċevejtu fil-magħmudija. Il-magħmudija hija il-mument l-aktar importanti fil-ħajja tagħna. Il-vestizzjoni u mbagħad il-professjoni jibnu fuq dak li inti tkun għamil fil-magħmudija. Mela fil-waqt li qabel kienu jgħidu ħajra ta' isem ġdid biex tibda ħajja ġdida, dan huwa illum il-ġurnata nirrealizzaw li huwa żbaljat fis-sensax il-ħajja ġdida hija l-magħmudija u inti titgħix fl-ispirtu tal-magħmudija. Imma f'ċertu kulturi illum il-ġurnata għadhom ibidlu l-isem.
Imma dak iż-żmien kienu jbidluh regolari. Allura ingħata dan l-isem Teresa minħabba li hija kermezz ta' Teresa li waslet għal Karmelu, Benedetta għaliex hija imbierka u x-salib hija skopriet dak li San Pawl jgħid il-erf tas-salib. San Pawl x'jgħidilna li dak li jgħidilnek il-lut iridu l-mirakli, il-Griegi jfittxu l-erf, aħna nxandru lil Kristu msallab li waqt fixkila l-lut u blu għal-pagani, imma l-dawk li huma msejħin lut u Griegi, Kristu għawa u erf ta' Alla. Fl-ewwel tal-Korinti, dika San Pawl il-bniedem għaref jekk hemm xi ħadd fil-Knisja li kien verament ta' stoffa u ta' skola kien San Pawl. Meta ltaqa' ma' Kristu, warrab kollox u refa' s-salib. Edith Stein bħal San Pawl warb indurat li dak ma kienx il-veru elf, aħna ħafna drabi l-elf huwa ċertifikat li twaħħal ma' ħajt. Imma l-veru elf huwa li tiskopri dak li hu l-aktar essenzjali. X'jiswa li tkun taf f'nofs ta' baħar kemm hemm stilel u l-galaxi u x'ma nafx m'hemmx. Jekk imbagħad ma tafx tum. U allura l-erf tas-salib għaliex huwa erf għax imbagħad jiftaħ fuq kollox. Xi jfisser l-erf tas-salib? Li hemm proċess li vera iwassal għal mewt, trid u ma tridx tittgħaddi minnu, allora aħjar li tkun taf bih, taċċettah u tgħixu b'serenità għax anke jekk ma tagħmilx hekk xorta se jkun parti mill-ħajja tiegħek. Imma jekk tibqa' fidil wara hemm il-qawmien. Għalhekk l-erf tas-salib Santa Elisabetta ta' Trinità kienet tgħidlek, jien ma nistax ngħid inħobb id-tbatija fiha nnifisha, imma nħobbha għax twassalni biex taqgħadni ma' Kristu. Jekk inti tħares lejn tbatija, ilimi li jkollok it-tfal, id-9 xhur tqala, kollha jekk tħares liha fiha nnifisha ma tagħmilix. Imma jekk tara ir-riżultat ta' wara tgħixha tħares il-qudiem wiċċek il-qudiem lejn dak li ġej wara. Dimensjoni sabiħa li tagħna Ġesu għad-tbatija u x'vera. Ekku. Il-barra mill-kunvent, qed nitkellmu fil-bidu tas-seklu 20, 19 xi ħaġa. 33 tamdet. 33. Ġifieri twildet fl-1891, 31 tamdet. Sewa, ġifieri qed nitkellmu meta l-image tal-mara anke fl-Ewropa kien illi mhuwiex ugwalitar mar-raġel, eċetera, eċetera. F'diversi reliġjonijiet iktar minn oħrajn. Kif kienet titħaddeti fuq il-mara u x'kienet il-viżjoni tagħha għall-mara n-nisa ta' żmienha? Ekku, din huwa waħda mill-punti b'saħħithom f'din il-mara. Santa Elisabetta tas-Salib fl-erf tagħha kienet femminista. Imma il-problema hija li l-kelma femminista tinftiem ħażin. Femminista u l-kurrent femminista ħafna drabi hija pratikament rivinċita kif jgħidu Taljani, rebħa aħna konna dejjem minn taħt. Ħanitilgħu fuq u mpattuwilkom. Pratikament dik l-idea ħadd ma jgħidha ċara imma dik l-iktar tal-idea femminista. Mentri le hija kienet ħares lejn il-mara fil-kuntest sħiħ tal-ħolqien tal-Alla. Dak li naraw fil-ktieb tal-Ġenesi, Alla ħalaq il-bniedem, raġel u mara ħalqu. Il-kodba kollha fil-Bibja dejjem it-translations jiġi insibuhom ħalaqhom. Mentri t-test oriġinali mhuwiex fil-plural huwa fis-singular. Alla ħalaq il-bniedem, mela ma ħalaqx ir-raġel, ma ħalaqx il-mara, ħalaq il-bniedem, raġel u mara ħalqu. Mela ma ħalaqx lir-raġel, ma ħalaqx lill-mara, ħalaq lill-bniedem magħmul minn raġel u mara li flimkien juru li aħna maħluqa minnu. Aħna ħolqien ta' Alla. U bħalma l-uliet joħorġu jixbħu bil-fors xi ħaġa lil missierhom, lill-ommhom, lit-tija u lin-nanna, bħalma aħna bil-fors. Għaliex għax inti fl-aħħar mill-aħħar jekk titfa' tadam fil-passatur, salza ta' tadam toħroġlok mhux kapuljat. X'tippretendi li t-tnejn li huma Afrikani u ta' kulur
ikollhom Ċiniż, ma jistax ikun. Imma aħna ħolqien tal-Alla. Hemm il-ġisem jagħtuhulna l-ġenituri. Kollaborazzjoni ma' Alla li wkoll iħalli t-timbru u kull min ħares lejn il-bniedem u minnu jara li aħna ħolqien tiegħu. Għaliex? Għax aħna kapaċi nirrelataw. Alla jidilna San Ġwan huwa mħabba. Imħabba tfisser kapaċi jirrelata. Il-missier waħdu ma nistgħux nitkellmu dwaru jekk ma nagħmlux referenza għall-liben u għall-Ispiritu Santu. Jiena ħobb nqabbilhom ma' 3 mirja quddiem xulxin. Il-missier iħares lejn liben u jarah, imma jara lilu nnifsu rifless f'liben, jara l-Ispiritu Santu rifless f'liben ukoll. F'din ir-relazzjoni intratrinitarja, Alla għax hu mħabba u l-imħabba qatt ma tista' tingħalaq fiha nnifisha, ħalaq il-bniedem ġbija tiegħu u ma ħalaqx ir-raġel, ma ħalaqx ħalaqhom li fil-umanità tagħna u fil-mod kif ngħixu differenti mill-annimali, kapaċi nidħlu f'relazzjoni ma' Alla, ma' nafusna kif qed nagħmlu bħalissa u ma' nafusna u ma' xulxin. U allura hija kienet tara l-mara f'dal kuntest ta' persuna li għandha differenti imma komplementari. Il-mara mhijiex bħal raġel u ma tista' qatt tkun bħal raġel u r-raġel mhuwiex għaliex ħafna darbi jkun hemm nuqqas taqbil bejn ir-raġel u mara. Għax il-raġel jippretendi li l-mara taħsibha u tittaġixxi u taħseb bħalu. Kif tista' tippretendi li l-mara taħseb bħalek jekk hija mara u mhijiex raġel? U kif tista' l-mara tippretendi li r-raġel jaħseb bħalu jekk huwa raġel? Jekk jaħseb eżatti bħalek sinjal li huwa mara. U mhuwiex il-każ. Imma jikkumplementaw. Dik hija l-viżjoni tagħha. Sa tasal Edith Stein li tgħid li anki fl-edukazzjoni il-bniet għandhom ikollhom edukazzjoni separata mis-subien. Għax il-mod kif il-moħħ tagħhom jaħdem mhux bħal tas-subien, aħna llum naturalment nagħmluhom flimkien eċetera. Imma t-teacher għandu biċċa xogħol kbira. Ġeneralment meta tkun għalliema mara, iktar irnexxilha tippenetra għaliex għax lin-nisa tilħaqhom żgur lill-bniet. U lis-subien għax għandha intelligenza u għandha id-don ta' tasal għandhom mod għax għandha dak il-maternità tagħha. Anke b'mod naturali nafu li tfajliet pereżempju jimmaturaw naqra iktar mis-subien fil-proċess tal-maturazzjoni tagħhom. Ekku, ġifieri hija tara fid-dinjità tal-mara fis-soċjetà skont l-istess ħsieb tagħha ġifieri tajjeb u tara l-vokazzjoni tal-mara sija umana, individwali u femminili u tara l-qawwa tal-maternità u tar-rwol tagħha li jieqpa prinċipali fil-ħsieb ta' Santa Teresa Benedetta Salib il-maternità anki jekk bil-ħajja tal-karriera u kollox imma jieqpa l-fatt li primarjament ir-rwol tal-mara hija u ħadd ma jistieħodula dik ta' mqom. Ir-rwol sabiħ li taħġes u fom mhux vera ġifieri kienet mara li għażel. Ekku. Hekk biex nagħlqu Patriħwan. Li kellek tiġbor il-ħajja tagħha x'nistgħu nieħdu minnha illum, x'nitalmu minnha. Ekku, qabel ma naħru l-aħħar parti tal-ħajja tagħha dinha hija kienet ikkonvertiet imma fl-istess ħin baqgħet tħobb il-poplu tagħha. Kienet titkellem xaqet udjenza mal-Papa biex titkellem dwar il-kundizzjoni, pereżempju anke dil-kwestjoni tal-mara, in-naziżmu kienet jkisser il-kunċett tal-mara u hija kienet kontra dal-kurrent. Però ridet tikteb anke lill-Papa, ridet tiltaq mal-Papa imma mbagħad fil-fatt kitbitlu dwar minn xiex kienu qed jgħaddu il-poplu ludi minħabba l-Olokawst u n-Naziżmu. Imma mbagħad naturalment ma kellix ċans ġara li hija ippruvaw isalvawha għax hija daħlet ġewwa l-Monasteru ta' Kolon, il-Ġermanja, u meta bedaw il-lut li joqtluhom tafu intom fil-Tieni Gwerra Dinjija kien hemm l-Olokawst 6 miljun lut li ġew maqtula u 4 miljun
kattoliku, għax ħafna drabi il-lut isemmu n-numri u għana ninsewhom tagħna. 6 lut u 4 kattoliċi li ġew maqtula fl-Holocaust fil-kampijiet tal-konċentrament. Allora il-madre batet lila u lill-oħta, għax oħta wkoll saret nisranija u eventwalment daħlet u ridet tidħol karmelitana, terezjana, batuhom l-Olanda. Imma mbagħad l-isfijiet tal-Olanda kidbu ittra fuq il-ħroċija li kienu qegħdin għaddejjin minnhom il-lut. U bħala reazzjoni in-Nażiżmu qabad anki u qatel ukoll lill-insara propju lil dawk il-lut li saru insara. U allura laqtita Edith flimkien ma' oħta Rosa dawn ittieħdu lejn Auschwitz ġew maqfula ġew kamra fit-2 ta' Wissu ħaduhom, fit-8 ta' Wissu, fis-7 ta' Wissu ġew maqtula imbagħad wara ħarquhom. Issa x'inhu l-messaġġ tagħha ta' Santa Teresa Benedetta ta' Salib? Il-messaġġ illi int min int, ixin il-kundizzjoni tiegħek, il-kwalitajiet tiegħek, jekk ma ssibx tinsewx hija Terezjana, lil dan Alla jammar ġewwa fik għad mu se ssib il-ferħ u l-verità. Għaliex għandha messaġġ b'saħħtu għal żminijiet tal-lum. Għax iktar minn qatt qabel, il-bniedem li jaħseb li sar bravo ħafna qed iwarrab lajn minn fejn ġej l-ilma. U Santa Teresa Benedetta tas Salib qed turina li anke jekk noħorġu barra minn fusna, lajn vera tal-ferħ tagħna, tal-verità li qed infittxu tinsab fi Kristu. Mela Santa Teresa Benedetta tas Salib hija testimonjanza xhieda ħajja tal-verità tal-Vanġelu li waslita biex hija tħalli kollox anki toħodha kontra ma taqbel ma' omma ġifi kellha bżonn titċaħħad anki minn dan tidħol reġjuża fil-kastana tirċievi l-martirju bħala prova ċara tal-fidi li kellha f'Ġesu u f'Ġesu imsalla. Padre Juan, grazzi. Grazzi lilkom.